Let go. What's your name, sweetheart? Let go. Oh, come on. Let go of me. Come on, sweet. قلبي سنة لليلة Ġana. ħares laħi dak il-bahri kemm muffit dajja għal Teresa raħ. Torreħ li ma trix konfidenza, jkompli insisti. Għal-jom jgħamlu li jridu Mattew, kompli l-apjem. Għax għandek talent minħabba ħattijħor. Memx tal-ħanut, u dik l-ġitaw. Tafx kienet qed tistennu. Jien niddajjaq minn jipprova jimsaqqiħ saqaħ fiż-żgħir. Let go. Stop it. What's your name, sweet? Stop it. Come on. Issa żejjed kollu żejjed taf. Mattew, talix. L-inkwita ħan. Let me go. Oh, don't fight. Itlaq il-barra mur abbord! Mur ma sit! Il-barra! Meta sepli inti! Sa minn meta Malta kienet saret kolonja Ingliża, il-vapuri ta' dan in-nazzjon kienu ta' sikwiet iżuru il-xtut tagħna. Fil-fatt, il-flotta Ingliża kienet waħda mill-aqwa flotot ta' dak iż-żmien u ma kienitx ħaġa kbira li l-vapuri tagħha kienu isalpaw fil-Mediterran. Fil-fatt, Malta kienet saret waħda mill-aktar bażi navali importanti fil-Mediterran, wieħed jista' jgħid hekk. Għalhekk ma kienitx ħaġa kbira li l-baħrin Ingliżi kienu iżuru lil xtutna. Fil-fatt, fil-ħin liberu tagħhom dawna kienu jfittxu dawn il-ħwienet tax-xorb mhux biss sabiex ikunu jistgħu jixorbu iżda wkoll sabiex isibu s-servizzi ta' xi prostituta. Mhux l-ewwel darba li kienu ikun hemm xi inkwiet bejn il-baħrin Ingliżi u l-Maltin, speċjalment meta dawn il-baħrin kienu jieħdu xi ftit konfidenza żejda ma' xi tfajla Maltija li tkun diġà daħlet f'xi qalb ta' Malti. Fil-fatt, dan hu l-każ tal-lum. Għandna l-istorja ta' Mattew Catania, raġel ta' 33 sena minn Ħal-Qormi. Mela, Edi, illum għandna il-każ ta' raġel li ħareġ mill-ħabs u ma kellux fejn imur u wieħed jista' jgħid li forsi l-kawża ta' dak li ġara ta' din it-traġedja kien dan. Ma kienx hemm xi ħadd jew inkella xi għaqda li kienu jieħdu ħsieb l-eks ħabsi? Qed nitkellmu fl-20ijiet tas-seklu 20. Le, sa dak iż-żmien kienet għada il-ħabs kien għadu ma jitmexxix b'dan il-mod li kienu jaħsbu xi ħaġa għall-eks ħabsi, għall-eks priġunier. Dan ġi ħafna snin wara, ġi madwar 20 sena wara, ġifieri wara l-gwerra, ġifieri dana kienu jagħtuh dik xi ħaġa żgħira tal-flus u
meta qed ngħid żgħira kienet verament tkun żgħira, tarġaw tajt dal-ammont li ma kienx ikun ta' xi 6 jew forsi 8 liri, kien jieħu nofsu mal-ħruġ u mbagħad biex jieħu n-nofs l-ieħor kienet ridet tgħaddi sena u irid iġib ċertifikat mant jew l-ispettur tal-lokalità fejn ikun jgħix jew mant il-kappillan li f'dik is-sena kellu kondotta tajba. Sa dak iż-żmien il-pulizija kienet għadha ma toħroġ iċ-ċertifikati tal-kondotta. Jiġifieri l-eks ħabsi kellu stigma kbira fuq. Edi, inti semmejt il-kumpens, dik xi ħaġa li kienet tingħata fil-ħabs. Dina minn dejjem kienet tingħata? Il-kumpens iva, il-kumpens minn dejjem kien. Il-kumpens, parti mill-kumpens kien jintefaq fil-ħabs. Għaliex fil-ħabs dejjem kien hemm dik xi ħaġa żgħira biex tixtri xi ħaġa. Ma dana kien ta' jekk nipparaganaw bi flus tal-lum kien ta' ftit mill-leżmi kull jum biss kien marbut ma' kondotta tajba. Jiġifieri dawk li ma kienux jobdu fil-ħabs, dawk kien hemm ftit minnhom, dawk kienu jitilfu dan il-kumpens u kienu jitilfu wkoll li titnaqqas minn is-sentenza għaliex fil-ħabs minn dejjem kienet li s-sena kien hemm żmien li s-sena kienet ta' 9 xhur ħabs. U mbagħad kif qiegħda llum is-sena hija ta' 8 xhur ħabs dejjem marbut ma' kondotta tajba. U wara dik l-informazzjoni minn Edi, nistgħu flimkien inkomplu insegwu dan l-episodju li għandna għalikom illum. Dal-waqt ma narawx iktar hawn ġew. 3 ijiem oħra. 3 ijiem oħra. Isek se jara l-funeral, m'intix kuntent li jireġ minn hawn. Għaddew ukoll. Kemm kien ilek int? 7 snin? 9 snin ili hawn jien. Bierek int. Jien fadal 11 sena x'niskontaw ġew. Min jaf minnhom bierek, minni għal minnek. Jien għadda qatt ma ntqajt ma' wieħed bħalek, wasal biex toħroġ minn hawn ġew u m'intix ferħan. Hawnhekk naf fejn qiegħed, hemm barra ma nafx nsejb. Kun min jiċċappa saw ġew, Pawlu teba' fuq u għal-umru hemm barra. Tit mu se jilqak b'idejk miftuħa. Kienet is-sena 1926 meta Matteo Catania ħareġ mill-ħabs. Issa kien kellu 42 sena u kien għadu kemm skonta din is-sentenza fil-ħabs minħabba akkuża ta' attentat taqtil fuq Baħri Ħabsi. Fil-fatt, ngħiduha kif inhi, ġewwa l-ħabs kien ferm aħjar għal Matteo Catania milli barra. Hemmhekk kellu sedda fejn kien jista' jmit rasu u bukkun ħażin jew tajjeb dejjem kien isib jiekol kuljum. Barra minn hekk il-ħabs kien joffrilu protezzjoni mix-xemx tiżreġ ta' barra u mix-xita. Barra minn hekk kien joffrilu protezzjoni mis-seksik u t-pespis tan-nies u l-ħars ikraħ tagħhom issa li kienu ttimbrawh bħala ħabsi. ċans, kellejnu! ċans Matteo! Kif aħna? Matteo, kif int? Tal-li aħna. Għalfej. Mux għallala? Jien ħanara nħallikomx xaterit ninżel żurriqa għandhom il-mara. Saħħit.
Jidher maġġel sew seħebna kalejnu. Għara t-sanzin għadni ħireċ. Fejn mitrasi m'għandix. Għed forsi ma tħallinix norqodu dik l-orfa li kellek l-orqa. Tiħox għalek, Matteo, ma bħalissa fl-orfa għandi xi 3 karettuni kbar, salt qatit tiben, qasem fejn id-dur. Imqar kantoniera fl-art għalija biżejjed. Nixtieq imma xtaqt l-karettuni mhux tiegħi taħatni, qed nagħmlu pjaċir nżommhomlu. U għedtu li fl-orfa ma jidħol ħadd, ta' xi bżalek jidħol xi ħadd jista' jagħmlu xi ħsara fil-karettuni. U ma nexxiex iksirha mija fuq kelma. Tiħox għalik. Le, ma ħadx għalija. Tibżax, issa nirranġa. Saħħiet. Trid xi ħaġa? Inspiru tal-kerreja. Iva, jenu. Għettu fittax kamra fejn noqgħod, m'għandix għalfejn tkun kbira ħafna. Naqdik jekk ħallas nofs lira bil-qoddim. Issa tridhom. Isma' sieħbi, jien lilek ma nafikx minn dan. U llum ma sirt nafda lil ħadd. Lanqas lil dawk li nafu ħseb għal dawk li ma nafx. Ingdin biżejjed. Ma tinix għal-inqas ġimgħataj forsi sakemm insib daqsxejn xogħlu. Isma' sieħbi, jien minn dil-karrejja rrid naqlax niekol, jien minix tal-karità. U jekk fil-każ ma ssibx fejn taħdem. Biex kont se tħallasni? Bil-karawett? Jaqgħu dak ħereġ mill-kulleġġ? Ma nafx kif nisbħalkom, mankom il-biex tidru qoddim l-oħrajn. Wara li tkunu għamiltu tant tieni li ħadd ieħor. Ara, fittex dabbar rasek li hemm ħallina ngħixu fil-kwiet kif konna. Għanna bżon xaħġa? Pjaċir zaħir jekk jogħġbok. Ma importax inħalli dis-sora naqraw u mbagħad niġi għalija aktar tard. Għandi żewġ qadijiet li law. Sa' 6:06 kollu tiegħek. Għalax tagħmel? Poġġi hawn kara fuq il-mejda. Niżirk ħaj ħabib. U nkun hawn qabel nkun hawn, żgur. Grazzi. Dak il-jum li Matteo Catania kien ħareġ il-ħabs, kien qattaw ifittex jipprova jsib x'imkien ta' ken u anke forsi xi ftit xogħol. Iżda kull fejn kien mar Matteo Catania sab min jistmerru u jsabbatlu l-bib ma' wiċċu. Dawk li kienu jafuh bdew jagħtuh il-ġemp. Anzi, il-kelma bdiet tinxteret li issa Matteo Catania reġa' kien liberu u qed jiġri mas-saqajn. Dawk li ma kinux jafuh mid-dera tiegħu kienu jindunaw x'kien u wkoll kienu jwarbuh fil-ġemp. Fil-fatt, Matteo Catania għatta l-ġurnata sħiħa jipprova jsib ħniena minn xi ħadd, iżda ma rnexxilux. U tard bil-lejl bil-kwit il-kwit ritorna lejn il-ħanut fil-gżira fejn kien ħalla s-sorra tiegħu. Naħseb għandna l-omaġġ. Iva, ma tħabbem nazzi bħal da żminijiet, ngħid li ġurnata misluqa. Kabritna naqax it-twala? Għamel. Ma niftakar daqs 5 snin ilu kienet għamilt ħafna kessa. Ektar minn għamilt din is-sena. Ġejta s-sorra. Ħanġibilek għax qed tara l-bank.
Għara li għandek kollu s-sewa li ma tkunx tasib li forsi sejtlek xi ħaġa. Xtaqt ngħidlek kelma. Ma nafx minn fejn ħanibda. Nħossni ftit disperat. Ġej il-lejl. Saqaf rasi m'għandix. Il-ġurnata kollha niġi biex forsi insib xi ħadd idaħħalni ġewwa miegħu jew insib xi xogħol. Kollu ta' xejn. Bil-ġuħ, id-disprat, bla solt. Forsi jiġi ħnina minni u d-daħħalni forsi ġewwa. Laqas nafx laqbad ngħidlek. Għala l-lejla orqotaw. Ta' bil-ħaq. Ta' li nistgħu norqotaw. Ej, tista' torqotaw. Anzi ħanajlek x'nagħmlu. Issa nagħmellek xi ħaġa x'tieqol biex titrejjaq ftit. U mbagħad tidħol orqod fil-kamra ta' ġewwa. M'għandekx flus imma? Ħalli nagħmel flus. Il-karra tagħhom x'isma' minnha. Poġġu li għana sikri ħalli nġblek xi ħaġa x'tieqol. Matteo! Matteo! Naam! Għanx! Ejva, wara ma tidu jkun, fil-gvernatur? Edqat? Ma noqgħod bist flert. Isma, kont qed naħseb fuq dak li għad il-bieraħ li ħadd ma jrid iżommok miegħu. U kont qed naħseb li nżommok miegħi. Nżommni kif? Għala ħanajdlek x'nagħmlu. Jien intik post fejn torqod u intik x'tiekol. U inti tgħinni fix-xogħol tal-ħanut. Xi tgħid? Il-bambini birkek għanx il-raġel li tnaċċetta bil-qalb kollha. Basta ġib li bitraħ biex noqgħod komdu għax bist flart. Tajba, Matteo. Lili għod, sans. X'minnek qed taħdem hawn? Lissa? Lix tajba? Għaliex? Mhux inti għat li għalissa? Baħseb qed tkun xi kiliħa? Se naraw x'jaqla l-baħar, Mhux hekk u laqwa l-dur ir-rot, Nizzek ħarlella sibt min jgħin indawwara, Għax kieku kien għal xi wħud kieku illi mejjed barra fit-triq. X'nagħmellek? Jekk hemm xi biex tajħobs biż-żejt u ta' dan, xi biċċa ġbajna. Dal-waqt. Sirbi, inti fil-ħanut? Iva, fiex nistaraqti? Ma għandekx taħseb li forsi qed tindaħalthom, ma jekk ma ngħidlekx ħossni għadna noqos. Dak li kien hawn jaħdem miegħek. Għal Matteo qiegħed tajt. Iva, taf minnu? Nafu x'ġifieri. Tafu? Jew taf x'għamlu x'mamilx? Xi trid inkun naf. Ħabib, dak għodu ħirex mill-ħabs. Għodlu attent. Ma għallek xewx. Ma qalli xejn, ma jina għajni okritni. Ma dik il-verità xorta ddeċidejt li nżommu miegħi. Ma rajtx nabda ħażina minnu. Isma' minni narġa' ngħidlek. Taf daħx u għodlu attent. Dak wieħed 9 snin ħabs fuq attentat taqtil fuq baħri Ingliż. Jien naf għax kont hemm dik
ġejt lawnax għandi qadja, għandi għalqam qabla għandi u ta' min kienet miet. U issa għad fuq xi qraba li jgħixu lawn. Ukoll li ġab bil-fors biex inħallas il-biela. Anġ, dak li ġi dal-għodu jgħu għalek xi ħaġa fuqi. Għajdi. Għalli la għalli. Inti m'għandekx għalfejn toqgħod. Tinkwita fuq il-biċċa tax-xogħol. X'ma ninkwetax, għallek. Għalli fuq il-passat tiegħek. Mattew, taħseb li meta tħalt minn dak il-bib ma tridx jikseb minn moħħi? In-nies ħalli jgħidu li jridu. Jiena wara kollox dak li kien u dak li sar. Jiena kieku rrid stajt battu tfajtek il-barra, ma jiena nagħmel ċekk. U bħal dak li ġi dal-għodu għad li jiġu iżjed. Imma inti m'għandekx għalfejn toqgħod tinkweta. L-importanti li inti timxi ta' raġel miegħi u li nimxi ta' raġel miegħek. Kellu bżonn kulħadd kien balek, Anġ. Matta jien sejjer, tinsix issakkar minn ġewwa. Il-lejl tajjeb. Il-lejl tajjeb, Anġ, il-lejl tajjeb. Il-jiem bdew igerbu. U għal-bidu kollox kien jidher sew fil-ftehim li kien hemm bej Angelo Busuttil u Matteo Catania. Fil-fatt Matteo kien jagħtih daqqatit fil-ħanut lill-Angelo u dana min-naħa tiegħu kien joffrilu xi ftit ken u anke xi ħaġa x'iekol. Biss il-ftehim kien li ma kienx ikun hemm xi ħlas jew inkella kien jgħaddi xi flus fl-idejn għas-servizzi li kienu jagħtu lil xulxin. Iżda ma damx ma beda jberraq. Ġrali xi ħaġa? Għaliex? Wiċċek jixed. Li għawlak xi ħadd li jafek? Le, ma rani ħadd li jafni. Anġ, għandi bżonn ngħidlek xi ħaġa ma nafx kif ħanaqbad ngħidlek. Imma jekk ma ngħidlekx. Ara ismani. Ismani, jekk taħseb li mhux qed nirraġuna tibżax ħejdli. L-ewwel nett l-ebda kliem ta' ringrazzjament li nista' ngħidlek ma jistgħux iħallsuk tal-li għamilt miegħi. Int waqaft miegħi meta kelli bżonn. Imma ma nistax inkompli sejjerek, spiċċajt niddependi fuqek biss. Nixtieq nqum daqsaj fuq saqajja, tifhimni. Fejn tittasal? Ħares lejja, ta' fuqi senduqi, Alla ħares qatt. Jiġi xi ħaġa lilek għadha pitada, għax nispiċċa barra t-triq, sewwa qed ngħid. Sewwa qed tgħid. Xi trid minn għandi? L-ewwel nett li ma nagħmilx hawn minn filgħodu sa filgħaxija naħdem biex ikolli ftit ħin għalija ħanfittex ix-xogħol. U t-tieni ħaġa forsi
Sallifni xi ħaġa żgħira tal-flus. Xi ħaġa żgħira kemm? U l-aktar nofs lira nixtieq nixtri qalziet mejs. Daw ta' fuq iqdimmu sewwa ara kemm ilhom fuqi. U nroddhomlok lura żgur tħabbix rasek kif naqbad naħdem. Minn da fih nroddhomlok lura. M'hemm l-ebda obbligazzjoni għal dak li inti tagħmel miegħi u jiena nagħmel miegħek. Jiena mhux ħanħassallek. Jalla jmullek kollox sewwa. Ara, hawn tliet ċerini. Daw suppost li għandhom servuk. Basta, żżomm dak li wedni, Nizzak ħajranċ. U wedek nroddhomlok lura żgur. Fejn sejjer? Nagħmel dak li qedlek. Min jorbot ma jaqbedx ħut jgħidu. Matteo beda joħroġ ta' kuljum. Angelo ħaseb li dana kien qiegħed imur ifittex xi xogħol u allura biex jagħmillu kuraġġ beda jisilfu xi flus. Iżda kif il-jiem bdew igerbu u l-kundizzjoni ta' Matteo ma nbidlitx, Angelo beda jissuspetta li dan ma kienx qiegħed joħroġ biex ifittex xogħol xejn. Allura ddeċida li ma jisilfux flus iżjed. Raġajt li reġ, fejn sejjer? Sottajjaqni ta' kull darba tgħid li fejn sejjer. Maqsi ħod missieri! Matteo, għal kif tkellimni! Issa m'għandek ir-rispetti kellek lejja. Ilek aktar minn tliet ġimgħat ta' tismin bija. U fejnu? Fejnhom il-flus? Ħwejġek l-istessa! Salan f'qajtit ħanin fuqajjiet ta' taf kemm ili nseftirlek hawn ġew u laqst id-dinja ddaħħal idejk fil-but u ttiri xi ħaġa tal-flus tax-xogħol li nagħmellek hawn! Dak kien il-ftehim tagħna. Mill-bidu! Għax hekk kien jaqbillek biex iżomm il-paljazza tiegħek! Dan grazzi, tal-li waqaft miegħek? Waqaft miegħek għax hekk kien jaqbillek. Jien min jinskjaf ta' ħadd! Għara mill-li pjaċir. Sawara f'senar, irrid flus l-ura. Inkella, itla' l-barra! Trade, flusek l-ura! Mux tal-li mux sajtek flusek l-ura, qed taħsibhom fitċek bil-qorti biex tħallasni ta' xogħol kollu li għamil ta' ġew! Laqqas għandek uċċek infurrat. Għara x'tagħmel u fiċċni bil-qorti. Għamil li pjaċir u itlaq l-barra minn hawn għax ħanżir taqtalu tempo, ħanżir jibqa'! Jekk taħseb li se noqgħod barra sejjer żball min issempaxxik għax fejn mitrasi għandi ma qatx bedejja fuq żaqqida u l-aħħar 3 ġimgħat! Mela ma btamux miegħek. Talaqni ġimgħa ilu, wara dak kollu li għamilt miegħu. Jiena ma nafx kif mill-bidu net fettillek iż-żomm miegħek bniedem bħal dak. U ħanajdlek, għadni mnixxef kif ma għadlek xejn. Ma għadli xejn sewwa. Għax ma reputejtu xi pulizija. U għax xina raġel kwit, u l-inkwit niprofa nevitaħ. Ja ħallili, ħadlek ħafna. U mhux proprja sarani, da stiftu xi flus u ma tajhomniex lura. Allora mis-sel ukoll. Il-vili naħarrifni. X'għamel? Ħarkek fuq xiex. Għax jippretendi il-flus ta' skam dam jaħdem miegħi, xi 5 lili. Kemm hu vili. Għala vera kultant tagħmel daqsxejn ħnina mal-proxmu tiegħek imma ma' nies bħal Matteo vera ma ħaqqhomx minn ħanna lihom. Issa, mela tilgħa qorti. Pitada, ħanna raw. Għaliex? Taħseb li jirbaħu? Għax jirbaħu. Ma kultant ngħid xfetti li ma bbaċċa tajtu l-5 lili u ħlist minnu. Jiena dan inkwiet m'għandix irridu. Mela hekk għamel, jekk ma żżommlux, ibqa' żgur li jibqa' jdejjek, mbagħad tagħmel. Toqgħod għal dak li għajdlek, isma' minni sewwa għamilt. Issa tara, kif tinqata' l-kawża kontrih, ma jdejqekx aktar, ħallik bi kwiedek. Wasal il-jum fejn il-kas ta' Matteo Catania u Angelo Busuttil kellu jidher quddiem il-qorti. Wara li semat l-istorja ta' tnejn, il-qorti ddeċidiet li tiċħat it-talba ta' Matteo Catania. Fil-fatt, din id-deċiżjoni komplet nislet mibeda kbira f'qalb Matteo, però minnaħa l-oħra hu kien inkwieta dwar xi ħaġa li qal Angelo Busuttil. Angelo kien iddikjara li hu kien żamm lil Matteo għandu biss bħala att ta' karità.
l-qorti qata ta' kontrija dawk ħdem tal-jomien dawk tiegħi. U issa tkomplix tkabbarhom l-affarijiet. Issa rek mhux qiegħed sewwa. Smajt x'qallu fuqi fil-qorti sar dak qalli żamni bħala karità. Dak żamni sabni demmi taħt il-blat, sabni d-disprott. Dak rid jagħmel irsir tiegħu jien min jien irsir taħat. Dak il-flus irrida u min issa nistrieq qabel ma naħadam kollha lura. Mattew, titterġa' tissakkar ġewwa? Isma' minni waqt il-bot minn Anġlu. U għara ma jfettilekx tersaq lil ħarti għaw tofx. Għax dak hekk ikun irid biex imur jiġri jirrapportak u jitfgħu karresta ġewwa. Taqax fin-nasba tiegħu. Taħsibni ta' żubajja f'ħalqi. Jien naf x'għandi nagħmel. Naf minn fejn ħadni l-għaddi. Ċans kif għadna? Talli għana. Allura, kif jgħaddi żmien biex naħseb ġed biex tħallas il-bien. Ekku, kull xarek kelli niġi. Isma' għax ma tirranġax miegħu u tipprova tħallasom kull 6 xhur. Ngħidlek is-sew sibta. Imma kaħjar taf xax hekk il-kont ma narax ħafna. Soltu fil-għodu tiġi. Ejbu ma dalgħodu kelli nagħmel it-tisqija. U ħanajdlek kelli nagħmelha bil-fors. Kellna staġun xott. Da sajf kien wieħed mill-liel. Ekku. U kien dik ix-xemx tiqridlek kollox xejn. X'nagħmellek? Tagħmilni xi kelta għax bħalissa l-mara kienet ħejjili. Ma xi ħaġa x'tixrob. Għax b'disħan qabditni nixfa kbira. Ħalli fidejja, poġġ bil-qeda. Ħalli nġibek xi ħaġa x'tixrob. Kif bqajt fuq dik il-kwistjoni ta' Mattew? Smajt minnek, tellajtu l-qorti u l-baħtilu. Bħalma klienti ta' ma baqax idejjaqni iżjed. Flużek għattom lura? Ma ċej. Li kod minn flokok, bħalma ħarrikni u kont inħarku jien. Ma ngħidlek il-verità u mbagħad ħajjar ħalli kollox qegħdin marriħ. Forsi fl-aħħar noqgħod bil-kwieti. Minn daqshekk irid tħallit ta' raġel. Sejjer sens. Għanħallik? Għax marġin ta' wara l-ikel. Għalli ġi waslek sal-bib. Għalajtek għanċ. Saħħa sanzi l tajjeb. Għawanċ. Kif għana? Xisħana t-tamil. Iva tikebda das-sajf. Għadni ġej minn majsara. Kontant ħejja xo għatem. Kellu ħajt fil-bit ħabda jitmermer. Għadna nħoddu f'naħ. Għanċ, kollu sew, għanċ! Għanċ, kellimni, għanċ! Għanċ, kollu sew! Għanċ, kellimni, għanċ! ċaħat, ta! ċaħat! Għanċ! Għanċ! Għaru li jismek u Angelo Buzuttil. Minnu dan? Iva. Għandek xeħjien minn tajlek id-daqqa ta' mus? Mattew. Mattew, għatli. Iva. Taftejlek un jomu? Katania. X'in ir-raġuni li qtak bil-mus? Kelkom xi tajdu? Kedda kas orti u kien tilef il-kawsa. Kont ġbart mit-triqa u tajtu kien. U fuq pretenda li nħalsu. Ma il-ftehim kien motiħor. Il-qorti tat raġun. U għalek tibattili. Minti għaraftu, zgur li kienu li tak bil-bus?
kien 17 ta' Settembru tal-1926 għal ħabta ta' 7:30 ta' filgħaxija, meta Angelo Busuttil sofra żewġ daqqiet ta' muż ġo daru. Huwa ttieħed l-Isptar Ċentrali fejn qabel ma miet huwa ta' x-xhieda tiegħu. Il-pulizija mill-ewwel bdiet it-tfittxija tagħha għal Matteo Catania. Ejjew fuduni, jien laqwa li tħallas minn min kellha nitħallas. Jien il-sirtaħ, jien sejti għajn nifsej. Palissa ninstab kontent, qed tisimgħuni, palissa jien ninstab kontent. Tisimgħuni, sejti għajn nifsej, ejma tħallas, kontent li tħallas. Ejjew Marija, ejjew fuduni, qed nistennikom. F'Novembru tal-1926, Matteo Catania der quddiem il-qorti. Bħala avukati difensuri kellu lil Philip Pulicino u lil William Harding. Dawn iż-żewġ avukati għajmu il-kwistjoni ta' demenza. Fil-fatt, Matteo Catania intbat fl-Isptar Monte Carmeli, fejn hemmhekk it-tobba kienu ddikjaraw li huma kellu l-ebda sintomu tal-ġen. Fit-8 ta' frar ta' l-1927 huwa der quddiem il-qorti u instab ħati ta' dan delitt. Fil-fatt, fl-14 ta' frar tal-1927, Matteo Catania ingħata il-forka. Ftit tal-ġimgħatilu segwejna l-matriċidju taż-Żejtun li bħala kundanna kellu l-istess kundanna tal-każ tal-lum. Żewġ eżekuzzjonijiet fi żmien 15 ġewwa Kordin. X'tikkummenta dwar dan Edi? Din kienet mhux xi ħaġa rari imma ġrat darba biss. Kien għadu l-istess gvernatur, kien il-gvernatur Congreve. Congreve kien ma jiflaħx dak iż-żmien. Infatti ftit wara xi xahar jew xarej wara miet il-gvernatur. U hemm dubju kemm għaliex dana anke f'dal każ sar appell biex l-eżekuzzjoni ma ssirx u tinbidel is-sentenza. Hemm dubju jekk il-gvernatur kienx tratta dawn il-każi jew nkella kienu xtrattati mill-lokotenent gvernaturi ġifieri minn ta' warajh. Għalkemm kellna f'Malta darba minnhom kellna eżekuzzjoni ta' 3 f'Salt u anka ta' 2 f'Salt, biss eżekuzzjoni daqshekk malajr kienet xi ħaġa rari. F'wieħed minn dawn il-programmi inti semmi r-Rużarjanti. Min kienu u x'kienu jagħmlu dawn ir-Rużarjanti? Ir-Rużarjanti bdew fi Spanja fil-bidu tas-seklu 16, kienet konfraternità u l-għan tagħha kienet li tieħu ħsieb li ġustizzjati qabel jinqatlu u tieħu ħsieb ukoll anka it-tfin tagħhom u tagħmel qudies bħala suffraġu. Għaw Malta din il-konfraternità daħlet xi 30 jew 40 sena wara, bdew mill-parroċċa ta' Porto Salvo, il-belt ġifieri fejn l-lum il-Knisja tad-Dominikani, u bejjem baqa l-istess san li kienu jieħdu ħsieb li kundannati miż-żmien tas-sentenza tal-qorti sakemm tiġi tasal l-eżekuzzjoni. Wara l-eżekuzzjoni kienu anke jieħdu ħsieb it-tfin ta' daw l-ġustizzjati għaliex tajjeb li ngħidu li sal-1829 dawn ma kienx jindifnu f'qabar. Meta kienu jindifnu fil-Furjana kien hemm ħofra bħal bir jiftħuha jitfawhom hemm u bla ebda indikazzjoni ta' xi salib jew xi ħaġa li hemm in-nies mitfuna. La kienu jużaw twiebet xejn minn da. Kienet xi ħaġa mill-aktar makabra. Mbagħad
fl-1829 bdew ir-Rużarjanti bdew jidfnuhom f'ċimiterju l-lum ma jtux jizisti u dan kien fej hemm il-kappella tal-mużew fil-Bla tal-Bajda. Mbagħad wara l-istess Rużarjanti komplew jieħdu ħsieb it-tfin kemm fiċ-ċimiterju ta' Ħaltarxien u kemm fiċ-ċimiterju tal-Ħabs. Ir-Rużarjanti kienu jkunu l-elit tan-nies tal-pajjiż għaliex kien hemm tobba, avukati, professjonisti oħra, negozjanti, jiġifieri din kienet dawn kienu jiffurmaw il-konfraternità tar-Rużarjanti u kienu joħorġu anka jiġbru għal flus, jiġifieri għas-suffraġġju mhux jitolbu l-flus, dana kienu jimxu biss mit-triq. Kienu jilbsu speċi bħal dawk li naraw fil-proċessjoni tal-ġimgħa l-kbira, dak li l-bis abjad u rasom mottija u dana u ma kienu jiġbru din għadnija f'żewġ postijiet. Il-post, il-lokalità fejn seħħ id-delitt u l-lokalità ta' fejn minn fejn kun il-vittma. Mbagħad kienu joħorġu xi spejjeż minn dawn il-flus għat-tebut biss kienu jixtru u spejjeż oħra għal quddies li kien isir anka wara mewtu. Bħal dejjem jiena nirringrazzja lil-Ledi għat-tarif li jagħtina kull ġimgħa u hekk wasalna fit-tmiem ta' dan l-episodju. Fil-waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, nixtieq nistedinkom biex issegwu episodju ieħor f'din is-sensiela il-ġimgħa d-dieħla. L-amara kollha li tidher f'dawn l-episodji ġiet provduta lilna minn Heritage Antiques tal-Mosta.